L-Aqda Repubblika hija fost dawk li fl-aħħar xhur ħadu donazzjonijiet mingħand persuni li kisbu ċittadinanza Maltija permezz tal-programm ta' ċittadinanza. Ir-rappurta dwar dan il-Gazzetta llum fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd hekk kif innutat li din l-istess Aqda ħadet dawn id-donazzjonijiet minkejja li hija aktar minn darba kienet qalet li l-programmi ta' ċittadinanza għandhom jitwafqu. Lillum spjegat kif din l-informazzjoni ħarġet minn informazzjoni li ngħatat fil-Parlament mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri e kif kienet iwieġeb għal mistoqsijiet mid-Deputat Graziella Galea. Fil-fatt, il-Ministru Camilleri fit-tweġiba tiegħu spjega li l-liġi tistipula li qabel ma jinħareġ ċertifikat ta' ċittadinanza, l-applikanti huma obbligati li jagħtu donazzjoni ta' xejn inqas minn 10,000 euro lill-organizzazzjoni jew soċjetà mhux governattiva, filantropika, kulturali, sportiva, xjentifika, ta' trattament xieraq tal-annimali jew artistika li tkun irreġistrata jew kif approvat mod ieħor mill-Aġenzija. Kien hawn il-Ministru Camilleri provda lista ta' dawk l-Aqdiet kollha li gawdew minn dawn id-donazzjonijiet. Fosthom tfetx l-Aqda Repubblika li fl-aħħar snin kritikat bil-qawwi dawn il-programmi li permezz tagħhom pajjiżna gawda minn introjtu kbir. Fost oħrajn mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment li ġie fit-tmiemu fl-2020 pajjiżna daħħal il fuq minn 1.7 biljun euro. Fil-waqt li pajjiżna ra li jżomm dawn it-tip ta' programmi raw kolli jkompli jsaħħaħ l-iskrutinju rigorus fil-konfront ta' dawk li applikaw għal ċittadinanza Maltija.